Bejn l-20 ta' Mejju u 30 ta' Ġunju li għadda kienu reġistrati aktar minn 2 miljun login fil-kont tal-EID. Logins li waslu wara l-infetħu sistemi tal-vouchers tal-Gvern u ċertifikat tal-vaċċin tal-Covid-19. Dan l-aġġornament dwar l-aċċess fil-kontijiet tal-EID madwar il-pajjiż tħabbar f'konferenza tal-Gvern ġewwa l-binja ta' Identity Malta. Fil-fatt il-kap eżekuttiv ta' Identity Malta, is-Sur Anton Sevasta, spjega li b'kollox fid-dati msemmija kien hemm 2,193,731 login. Identity Malta assistit kemm fil-ħirux tal-vouchers illi kienu strumentali sabiex l-ekonomija terġa' tibda tirriġenera ruħha kif ukoll fil-ħirux tal-vaċċin, taċ-ċertifikat tal-vaċċin min-naħa tal-Health. Ta' min ngħidu li dan l-aħħar fi żmien 6 ġimgħat rajna madwar 2 miljuni logins bl-EID. Fl-istess żmien kien hemm ukoll 34,822 talba sabiex tinbidel il-password tal-kont tal-EID filwaqt li kienu attivati 24,058 kont ġdid. Is-Sur Sevasta spjega wkoll kif mal-lejl li tnieda ċ-ċertifikat tal-vaċċin, is-sistemi ta' Identity Malta raw influss kbir ta' applikazzjonijiet. Dakinhar bdejna naraw madwar 750 login kull minuta, jiġifieri dik kienet naħseb fenomenu ta' min jgħid ukoll illi s-sistemi tagħna ħadmu tajjeb u ma kellna l-ebda problema min-naħa tal-sistema tal-EIDs. Intant preżenti għal din il-konferenza, is-Segretarju Parlamentari għaċ-Ċittadinanza u l-Komunitajiet Alex Muscat elenka n-numru ta' logins li saru bejn il-lejl tal-1 u 2 ta' Lulju hekk kif tħabbar li sar aċċessibbli li jitniżżel iċ-ċertifikat tal-vaċċin tal-Unjoni Ewropea. Dan il-lejl biss ipproċessajna l fuq minn 23,000 vaċċin, ċertifikat tal-vaċċin li jista' jintuża anka fl-Ewropa. Kellek nies li sa tard il-bira fil-għaxija kienet jaraw li dal-proċess jibqa' għaddej bla xkil ta' xejn anka matul dan il-lejl. Is-Segretarju Parlamentari Muscat semma dawn il-punti filwaqt li ringrazzja lil ħaddiema ta' Identity Malta tal-affiċjenza li bija rispondew għaċ-ċirkostanzi. Intant dwar iċ-ċertifikat tal-vaċċin, l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta laqgħa deċiżjoni tal-awtoritajiet tas-saħħa li jirrikonoxxu d-dokumenti diġitali li huma neċessarji biex wieħed jidħol f'Malta. Din id-deċiżjoni tinkludi wkoll iċ-ċertifikat tal-vaċċin tar-Renju Unit u dak imqabbad mas-sistema tal-Unjoni Ewropea.